Ix-xahar ta' Novembru jew hekk kif inhu magħruf bħala Movember huwa x-xahar li fih jitħallew jikbru l-mustaċċi għal aktar għarfien dwar is-saħħa u l-kanċer tar-raġel, fosthom il-kanċer tal-prostata. Uħud iħallu l-mustaċċi mhux biss għal aktar għarfien, iżda wkoll għax xi darba jew oħra f'ħajjithom ikunu għaddew minn xi esperjenza simili. Il-ħadd filgħodu għan jużar BARBIER f'Ħarbalzan fejn hemmhekk iltaqa' ma' Daniel Camilleri, raġel li qrib tiegħu kellu persuna marida bil-kanċer tal-prostata. 4 snin ilu konna fil xi ħadd li kien diagnosed bil-prostatic cancer. Kien laki għana fil-qabada kmini, allura seta jieħu azzjoni u jifieq. Out of respect u minħabba lej ħabib tiegħi iddeċidejt li nibda nagħmilha, ġifieri kważi 3 snin nagħmilha il-Movember. Tkellemna wkoll mal-BARBIER prominenti is-Sur Antonio Camilleri fejn stqar li rażieda mis-snin ta' qabel ta' irġiel li jqaxxru l-mustaċċi għal dan il-għan. Naħseb li żiedet, l-awareness żied, però qatt mhuwa biżżejjed. Il-BARBIER li xogħlu jagħmlu b'imħabba kbira qasam esperjenza li kellu ftit tal-jimilu ma' klijent tiegħu. Kelli wieħed fil-familja li kellu kanċer fil-prostata u biex nagħmel awareness ħallejt il-mustaċċi bħala simbolu. Camilleri temm l-intervista tiegħu billi spjega li bħala kumpanija ta' kull sena jiġbru l-flus biex bekk imorru għar-riċerka dwar il-kura ta' kanċer li jolqot l-aktar lill-irġiel. Bħala BARBIER ovvjament nqaxruha mill-leħja u nħallu l-mustaċċi u mbagħad għandna kaxxi fejn dak li jkun jitfa' donazzjoni tiegħu biex il-flus imorru għal riċerka fuq il-prostata tal-irġiel.